Merħba għat-tielet programm f'dina s-sensiela li semmejnija il-mixja. U konna wasanna fl-aħħar programm fejn konna qed ngħidu illi t-tagħlim kemm kif jiġi mgħallem illum fil-knejjes moderni huwa li ma aħniex taħt il-liġi ma fl-istess ħin biex inti tkun f'pożizzjoni li tista' tfiq mill-kondizzjoni mill-marda li għandek trid timxi wara il-kelma ta' Alla, wara l-liġi ta' Alla. U għedna li din hija kontradittorja u hawnhekk fejn se nużaw xi skritturi biex inkun nistgħu naslu ħalli naraw da l-argument. Fil-fatt jekk tmorru miegħi fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 4, araw ċitejt il-kelma tal-Alla, ktieb tal-Proverbi kapitlu 4 ħanaqraw l-ewwel 5 tifrusa issa minn vers 1 sa 5. Isimgħu liedi it-tagħlim ta' missier, qisu li titgħallmu l-għaqal. Għax jien tagħlim tajjeb nagħtikom, għalhekk tinsewx twissijieti. Kont għadni tifel ma' missieri, żgħir u waħdini taħt għajnejn ommi. U kien jallimni u jgħidli: żomm kliemi qalbek kollha, ħares il-kmandamenti tiegħi u jkollok il-ħajja. Ikseb l-erf, ikollok id-den, tinsihomx u titwarrabx minn kliem f'fommi. X'qed tgħidilna l-kelma tal-Alla hawnhekk? Il-kelma tal-Alla qed tgħidilna ħanibdew minn wara. Isimgħu liedi t-tagħlim ta' missier, qisu li titgħallmu l-għaqal. L-għaqal dak li bl-Ingliż jissejjaħ wisdom. Aħna nafu li l-għaqal fil-kelma tal-Alla hija t-Torah, l-istruzzjonijiet tal-Alla. Jekk inti tkun bil-għaqal timxi wara il-kelma tal-Alla. Għalhekk dan il-programm semmejnieh il-mixja, qed nitkellmu fuq il-mixja xi hija mixja. U rridu nimxu fil-għaqal tal-kelma ta' Alla. U Alla stess qed jgħidilna għax jien tagħlim tajjeb nagħtikom. Għalhekk tinsewx twissijieti. U ma ninsewx xedna fl-aħħar programm x'inhuma twissijiet u morru aqraw jekk forsi ma qrajtuhomx. Kapitlu 28 ta' Deuteronomju fejn Alla qed iwissina dak li ġejja l-wiċċna għax id-dinja ma tiġ taf bih, għax id-dinja ma tiġ timxi fil-għaqal tiegħu. Id-dinja ma tiġ timxi wara l-kelma tal-Alla. Għalax qed jgħidilna Alla hawnhekk, żomm kliemi b'qalbek kollha, ħares il-kmandamenti tiegħi. Issa ma qed jgħidilna ħares il-kmandamenti tiegħi, Alla qed jitkellem fuq l-10 kmandamenti mhux fuq 9. Importanti da ħbib tiegħi. Illa li ħafna huma mqarqa, ħafna illi jgħidulhom illum m'għandekx għalfejn iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis. Li żżomm il-jum tas-Sibt Qaddis huwa kmandament. Ir-raba' kmandament, l-uniku kmandament li Alla qed jgħidilna ftakar. Tinsiex biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis. U diġà qedtilkom għalfejn Alla għalinna ftakar biex iżżomm il-jum Qaddis tas-Sibt. Alla għalinna ftakar għax jaf li konna ħaninsew. Il-ferxin mad-dinja kollha l-poplu tiegħu imħallat mal-pagani u mal-ateisti, imħallat mal-Babilonja li hawn madwarna. X'ġara ħafna spiċċaw jemnu bħal-pagani flok jemnu dak li Alla qed jgħidilhom. Ħares il-kmandamenti tiegħi. U x'inhu r-riżultat? Ikompli l-vers u jkollok il-ħajja. Mela jekk inti tittimxi wara l-kmandamenti tal-Alla. Qed taraw kif ma jreġix l-argumenti li llum m'għadniex taħt il-liġi, imma biex tfiq tittimxi wara l-liġi. Mela għadna taħt il-liġi. Inti ma tistax tiġi qudiem Alla tgħidlu isma' fejjaqni, imma jiena ma rridx inżomm is-Sibt Qaddis. Mulej għandi dil-kondizzjoni, fejjaqni, imma isma' dal-platt li għandu qudiemi ħaniklu xorta ta' mhux ħanoqgħod ngħid għax laħam maħmuġ. Dawn mhumiex affarijiet li jagħmel il-kredent. Alla qed jgħidilna jekk intom tħarsu l-kmandamenti tiegħi jkollkom il-ħajja. Imma titħares il-kmandamenti tiegħu, mhux tgħidlu għandekx taħthom.
Arax qed jedinna Alla fil-5 vers. Ikseb l-erf. Il-wisdom tal-kelma tal-Alla. L-erf tal-kelma tal-Alla hija it-Torah. U jkollok id-den. Arax qed jgħid tinsihomx u titwarrabx minn kliem fommi. Kontrarju ta' dak li jagħmlu ħafna kredenti. U għalhekk nerġa' ngħid il-mixja ta' ħafna hija fil-passaġġ il-ħażin għaddejjin mill-mogħdija l-ħażina. Jekk il-passaġġ tiegħek qed iwaslek biex tmur tiċċelebra l-miliet, biex tmur tiċċelebra l-Easter, biex tmur tiċċelebra San Valentinu, biex tmur torganizza l-Hallelujah parties, qiegħed fil-medda l-ħażina, qiegħed fil-passaġġ il-ħażin. M'intix qiegħed tagħmel dak li jridek Alla, qiegħed titwarrab minn kliem fom Alla anzi. Ejja ħalli nkomplu naqraw xi jgħid Proverbju 4. Id-darba ħammorru żewġ tifrus jew tliet tifrus sbieħ ħafna u jogħġbuna ħafna tliet tifrus li fetħu li għajnejja anki meta kont qed nistudja l-kelma ta' Alla fetħu li għajnejja għal verità fejn irrealizzajt wieħed minn dawk il-flus li irrealizzajt li dak li kont qed niġi mgħallem pjuttost kien erq u mhux il-verità. Proverbi 4 versi 20 sa 22, tliet tifrus, ejja naqrawhom. Ibni, għati widen għal klimi, iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Dan Alla qed jitkellem tajjeb, Alla qed jgħidilna noqogħdu attenti x'qed ngħid jien isimgħuh. Tħalluhomx iwarbu minn quddiem għajnejk, żommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Mela ma ninsewx illi meta qed jinkiteb dan it-tip tal-proverbi huwa parti mit-Testament l-Antik. Mela meta qed jirreferi għall-erf, meta qed jirreferi għall-kelma tiegħu qed jirreferi għal dak li hemm miktub fit-Testament l-Antik. Mela Alla qed jgħidin nisma' għatu każ x'hemm miktub fit-Testament l-Antik, għatu każ tal-liġi tiegħi, għatu każ tat-Tora tiegħi, għatu każ tal-istruzzjonijiet tiegħi. Għaliex? Vers 22 itina risposta. Għax huma il-ħajja għal min isibhom u saħħa għal ġismu kollha. Mela jekk inti trid li jkollok is-saħħa f'ġismek kollu, jekk inti trid li jkollok il-ħajja f'ġismek, trid timxi wara il-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla li nsibu f'dawn il-proverbi nerġa' ngħid hija t-Torah. It-Torah qatt ma wafqet, it-Torah qatt ma ġiet imwarba, it-Torah qatt ma ġiet imsalba mal-ebda salib, mal-ebda ewda. Il-liġi tal-Alla kienet hemm għadha hemm u teqpa' hemm anke ma terġa' jiġiha xuha. Il-kelma tgħidilna f'Revelazzjoni, fl-ktieb ta' Revelazzjoni, ma terġa' jiġiha xuha se jmexxi fit-Torah. Min jikser it-Torah Jaxuha ħajkastigah. Min mhux se jmur jiċċelebra l-festa ta' Sukkot. Dik li aħna ta' Malta Messjanika se niċċelebraw f'Ottubru din is-sena għal 8 sħaħ, min mhux se jiċċelebra din il-festa se jkun ħajġi kastigat mhux ħa tagħmillu xita fuq artu. Għaw jekk ma tagħmillekx xita fuq artek mhux se jkollok prodotti, il-poplu mhux se jkollu xi jiekol. Morru waqraw dal-affarijiet fil-ktieb tal-profeta Zakarija. Mela qed naraw illi jekk inti titissaħħa f'ġismek, jekk inti trid li tfiq minn xi kundizzjoni, minn xi marda li għandek, trid timxi tagħmel il-mixja tiegħek fl-istruzzjonijiet tal-Alla l-Missier wara Jaxuha il-Messija. Ejja ħalli inkomplu naraw l-ittra tal-Efesin li Pawlu kiteb li aħna għedna illi qabel Pawlu wasal għas 6 kapitlu, hemm 5 kapitli oħra li hu qed jiftaħ fuqhom u huwa importanti nkunu nafu Pawlu x'qiegħed jgħid fuq din il-mixja. Inkella kif nistgħu nimxuha? Pawlu stess jgħid kieku ma kienx it-Torah ma nafx x'inhu d-dnub. U jekk inti ma tafx x'in it-Torah ma tistax timxi din il-mixja fil-passaġġ li Alla qed jgħaddik minnu. U jiġrilek bħalma kien ġralu Balam. Balam rid jgħaddi minn dal-passaġġ, imma l-ħmar ma ridx jgħaddi minn hemm għax kien hemm min qed iżomm u kien hemm min qed iwaffqu l-anġlu tal-mulej. Il-ħmar rid jgħaddi mill-passaġġ it-tajjeb. Illum l-affarijiet bil-maqlub huwa l-ħmar li jagħżel li jgħaddi mill-passaġġ il-ħażin. Għax jekk inti għandek il-liġi tal-Alla u qed tgħid li m'intix taħta
Inti m'intix għaddej mill-passaġġ it-tajjeb, inti għaddej mill-passaġġ il-ħażin. Ejja ħanaraw Pawlu x'qal fl-ittra tiegħu lill-Efesin kapitlu 5 vers 2. Efesin kapitlu 5 vers 2 jaqra hekk ara. U imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħablilna u ta' lilu nnifsu għalina offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Mela nerġgħu naraw il-kelma hekk Pawlu li qed jużejja imxu u imxu fl-imħabba. L-ewwel nett irridu ngħidu l-istess bħalma qal Pawlu. Kif se nkun naf kif nimxi fl-imħabba? U biex tkun taf x'tittamel biex timxi fl-imħabba, tittara x'qed jgħidu l-istruzzjonijiet ta' Alla il-Missier. Imma biex nimxu fl-imħabba mhux xi ħaġa li Pawlu ħareġ biha spontanjament meta kien qed jikteb del-ittra. U hawnhekk hu l-interessanti ta' Pawlu illi ħafna ma jippritkawx minn fuq il-pulti. F'kull ittra Pawlu dejjem kwota it-Torah, dejjem. U anke hawnhekk. Meta qed jgħidilna imxu fl-imħabba, Pawlu kien qed jikkwota it-Torah. L-istess ħaġa bħal m'għamel Jaxua il-Messija meta mistoqsi liema huwa l-akbar kmandament x'kienet ir-risposta tiegħu. X'irrisponda Jaxua meta ġew saqsawh Rabbi liemu l-akbar kmandament. Ejja ħanaraw x'irrisponda Jaxua fil-ktieb ta' Mattew. Mattew kapitlu 22 versi 63 sa 40, 5 vrus. Ejja ħanaqrawhom. Mallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi. Pup, mela hemm liġi, mela ma spiċċax. Ejja ħanaraw x'irrisponda Jaxua. Qallu Jaxua, ħobb lil Alla il-mulej tiegħek, b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Huma l-qofol ma jfissirx illi ħadu post il-liġi u post il-profeti. Qed jgħid xi tittamel biex inti timxi mal-liġi tal-Alla. Jaxua qed jgħid ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. X'kien qed jagħmel hawn Jaxua? Kien qed jikkwota t-Torah. Kien qed jikkwota dik li aħna insejħula bħala x-xema, isma, Iżrael. Il-kelma xema ma tfissirx biss isma, imma isma u għamel. Mela għadek trid tagħmel. U Alla qed jgħid xema Iżrael, isma Iżrael. Mhux qed ikellem il dawk li jgħixu fil-pajjiż ta' Iżrael, qed ikellem il-poplu tiegħu. Aħna parti minn Iżrael. Jekk Alla qed jgħidilna isma' Iżrael qed ikellem lilna lili u lilek. Jekk inti parti minn Iżrael. Jekk inti imlaqqam mas-siġra naturali. Ejja ħanaraw minn fejn ġaba r-risposta tiegħu Jaxua. Il-mistoqsija din kif nafu li għandna nħobbu l-Alla allura. U Jaxua ġab ir-risposta minn hawnhekk ara. Deuteronomju kapitlu 6 versi 4 u 5. Ħanaqrahomkom. Isma' o Iżrael, Alla tagħna il-mulej waħdu, jiġifieri il-mulej uniku u bissem m'hemmx Alla ieħor għajru. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed natik illum. Mela, Jaxua qed jikkwota mit-Torah, mill-ktieb tad-Deuteronomju. L-aħħar ktieb li kiteb Mosè. Min hemm kien qed jikkwota Jaxua? Kien qed jikkwota mill-liġi, għaliex għax il-liġi għadha tot. U qed jgħid anki issa allura fil-liġi Alla qed jgħidilna vers 6 żomm f'qalbek dan il-kliem. Xi kliem huma? Għandek miktub
u dawn il-kmandamenti. Mela x'inhi huma l-kliem li rridu nimxu magħhom, li rridu nżommu f'qalbna? Il-liġi, il-kmandamenti, it-Torà, l-istruzzjonijiet tal-Alla, il-liġi tal-Alla. Irridu neqpaw nimxu warajha, irridu neqpaw nagħmluha, dik hija l-mixja tagħna. Irridu ninbidlu, ma jistax ikun neqpaw ngħixu bħal ma jgħixu l-pagani. Ma nistgħux neqpaw ngħidu isma' aħna nemmnu f'Alla imma mbagħad ngħixu kif irridu aħna. Inti għandek nies li jemmnu f'Alla, għandek nies li jemmnu f'Jexua l-Messija jsejħulu Ġesu. Imma mbagħad il-min imorru jaduraw, il-min imorru jqimu, il-min joħorġu fuq l-ispallejn iduru fil-pjazzett tal-irħula u l-bliet. L-istess ħaġa qed tagħmel inti jekk inti tajt li inti kredent u m'intix timxi din il-mixja għaliex m'intix taħt il-liġi. Mela nafu li biex inti tħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, b'saħħtek kollu, trid iżżomm f'qalbek dan il-kliem, il-kmandamenti li Alla qed itina. U l-mistoqsija l-oħra tiġi waħedha. Kif għandi nagħmel biex inħobb il-proxmu tiegħi? U anke hawnhekk ir-risposta Jaxua iġiba mit-Torà. Min wieħed mill-kotba li fih l-istruzzjonijiet tal-Alla. Ktieb ta' Levitiku, kapitlu 19, vers 18. Fejn jaqrek kara? La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek qalu li tniesek imma ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Hekk jispiċċa dan il-vers. Il-fatt li qed jgħid jiena l-mulej huwa importanti. Il għaliex għax qed jgħid isma' dan huwa kmandament tiegħi li tittobdi. Obdi dan il-kmandament, ħobb il-proxmu tiegħek, ħobb il-għajrek bħalek innifsek. U allura qed naraw kif iż-żewġ risposti li Jaxua ta' lil dan l-għallim tal-liġi li ġie biex jistaqsih li mal-akbar kmandament, ir-risposta ġaba minn fejn? Mit-Torà. Mill-istruzzjonijiet ta' Alla, mill-liġi li Alla ta' lil-Mosè biex jaddija lill-poplu, lilna. Li timxi fl-imħabba mal-Alla u mal-proxmu tiegħek ifisser li timxi fit-Torà. U għalhekk Pawlu jgħidilna li fl-aħħar żminijiet l-imħabba ta' ħafna tiksaħ. Għaliex? Għax il-kredent qed jiġi mgħallem li m'għadux marbut li jimxi mal-liġi tal-Alla, ara ma taħsbux li Pawlu kien qed jirreferi għall-atei ta' f'din it-tra għal dawk li ma jemnux. Meta Pawlu qal fl-aħħar żminijiet l-imħabba ta' ħafna tiksaħ kien qed jirreferi għal kredenti ta'. Pawlu mill-kredenti kien jinteressaħ li tra tiegħu li l-kredenti kien qed jibgħathom biex jinqraw fis-sinagogi fejn imorru nhar ta' Sibt jisimgħu l-kelma. Min ma kienx qed imur fis-sinagoga, min ma kienx iżomm mill-jum tas-Sibt Qaddis, ma kienx qed jismagħhom dawn. Għalhekk nerġa' ngħidilkom Pawlu mhux il-Latej kien qed jikteb lill-kredent. Għall-kredent kien qed jirreferijaw li fl-aħħar żminijiet l-imħabba ta' ħafna tiksaħ. Għaliex? Għaliex tiksaħ l-imħabba tal-kredent? Meta suppost aħna qalbna għandha tkun ħuġġiġa bl-imħabba lejn Alla u għal daqstant jekk hija ħuġġiġa bl-imħabba lejn Alla għandha tkun ħuġġiġa lejn il-proxmu tagħna. Għaliex m'hawnx din l-imħabba? Għaliex ħafna qed jgħidu isma' għaliex għalfejn nimxu taħt il-liġi? Mela jekk il-liġi bħalma qed narawha u qed tgħidlek isma' ħobb il-lajrek bħalek innifsek lejlik m'għandix għalfejn nimxi ma' qissa għax għamilha Jaxua għalija, allura nista' ma nħobbux il-proxmu tiegħi. Kemm tiksaħ l-imħabba fej sejrin ħbib tiegħi x'passaġġ qabdu ħafna fej se jwassalhom imkien. Rajna illi daw it-talim daw l-affarijiet ma jwaslu mkien u ma toroq li ma ħajwaslukom imkien taħbtu ma ħajt. Ħarsu madwarkom, araw x'inhu jiġri il għaliex in-nies ma jridux jimxu mal-liġi tal-Alla. Ejja naqraw vers ieħor. Ktieb tal-Efesin kapitlu 5, versi 8 u 9. Pawlu jgħid hekk kara. Intom kontu darba dlam, immissa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li intom. Mela Pawlu x'qed jgħid qed jgħid isma' meta kontu nies ħżiena
kontu dlam. Issa li qed timxu wara Jexua l-Messija issa sirtu dawl. Imma x'inhu id-dawl li Pawlu qed jirreferi għalih? Għax ħafna joħorġu barra u ferħanin mimlija bihom infushom għax islumu huma id-dawl, imma huma verament id-dawl. Anzi saqsid il-mistoqsija li kien nifsek, inti li tajt li inti dawl, verament inti dawl? Taf x'inhu id-dawl li Pawlu qed jirreferi għalih? Ejja ħanaraw. U l-istess ħaġa, ir-risposta insibuha f'wieħed mill-kotba tat-Testament l-Antik. Nerġgħu immorru fil-ktieb tal-Proverbi din id-darba kapitlu 6 vers 23 li jaqrek kara. Għax l-ordni, ġifieri l-liġi, dik li tfisser il-kelma ordni, ħalla ħadd ma jqarraq bikom sewwa, għax l-ordni mhu sbieħ u l-liġi dawl. X'inhi d-dawl? Il-liġi. Mela Pawlu qed jgħidilna qabel kontu dlam ma kontux timxu wara l-liġi, issa sirtu dawl għax issa qed timxu wara l-liġi. Taf kemm hemm Kristjani bozza maqtuwa ma taħdimx, bozza li ma tirreflettix dawl, illa għaliex jemnu li m'għadhomx taħt il-liġi. Dak li qed jgħid Pawlu illi aqrawh proverbju, għax l-ordni mhu sbieħ u l-liġi dawl. Il-liġi hija d-dawl. Jekk inti llum sirt dawl għax qed timxi wara l-liġi. Mela bil-maqlub jekk m'intix timxi wara l-liġi, m'intix dawl. Ejja ħanaqraw versi ieħor f'wieħed mill-isbaħ salmi salm illi verament inħobb naqrah u nistudja fuqu. Salm 119. Morru għaraw Salm 119 u għaraw kemm il-darba David jisemmi l-kelma liġi, istruzzjonijiet, kmandamenti. Morru għaraw kemm il-darba jisemmihom dal-affarijiet David. Kull paragrafu. F'kull paragrafu li hemm isemmihom. Imma aħna naqraw vers wieħed għalissa. Salm 119 vers 105. Fanal għal-riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-fanal x'jagħti ħbib tiegħi? Dawl. Mela qed jgħid isma' il-fanal għar-riġlejja hija l-kelma tiegħek. Mela l-kelma tal-lejja d-dawl għar-riġlejna. Riġlej għaliex għandu jkollna dawl f'riġlejna għax mixjin fi triq, għax hija mixja. Imma dik il-mixja tittamilha irid tkollok id-dawl, nkella tintilef. Bħal dik in-naġa l-mitlufa li tkellimna fuqha ftit ilu. U x'inhu id-dawl li rridu nimxu fih? Il-kelma talla. Għad jgħid dan il-vers, ara, fanala l-ġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Mela fil-modija tiegħi irid ikolli d-dawl. Id-dawl hija l-kelma talla. Il-liġi talla, it-Torà, l-istruzzjonijiet. Dan huwa d-dawl li Pawlu qed jirreferi għalih, it-Torà. Li żżomm is-sibt qaddis, li żżomm il-festi tal-mulej, li ma tikolx laħam li hu maħmuġ, li tħobb il-Alla b'qalbek kollha b'moħħok kollu b'saħħtek kollu, li tħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek, dik hija t-Torà. Għalhekk Jexua qallu il-liġi u l-profeti jiġbru da kollu għaliex? Għaliex l-ewwel 4 kmandamenti jedunna kif inħobbu l-Alla b'moħħna kollu b'qalbna kollha u b'ruħna kollha. Inkluż iżżomm is-sibt qaddis biex tħobb l-Alla b'da kollu. Jekk m'intix iżżomm is-sibt qaddis, ma tistax tħobb l-Alla b'qalbek kollha b'moħħok kollu b'saħħtek kollha. U biex tħobb il-proxmu tiegħek għandek is-sitt kmandamenti l-oħra. Faċli. Imma inti ma tix tisma' mill-kelma tal-Alla, inti tisma' mill-għallim li jkollok quddiemek u jgħidlek le ta' maħniex taħt il-liġi. Efesin kapitlu 5 vers 15. Qisu sewwa kif iġġibu ruħkom mhux bħal nies bla den iżda bħal nies orrif. Nies orrif mhux għax jafu l-iskola ta' nies orrif għax jafu l-erf tal-kelma tal-Alla. Dak huwa l-erf li l-bniedem għandu bżonn. X'jiswa l-bniedem għandu l-erf kollu li għandu meta qed juża dak l-erf biex jarraq din id-dinja, biex ikisser din id-dinja. Mela allura l-erf li aħna għandu jkollna huwa l-erf tal-kelma tal-Alla. Għalhekk qed jgħidilna
qisu sewwa kif iġġibu ruħkom. U inti tiġġib ruħek skont dak li temmen u jekk inti temmen fil-kelma tal-Alla inti ħaġġib ruħek skont il-kelma tal-Alla. Ma jekk inti m'intix taħt il-liġi, allura inti bħala kredent tista' toqtol, tista' tisraq, tista' tikdeb għaliex għax skont l-allima tiegħek daka żammhom jaxu għaw allura issa inti għandek x'għalfejn iżommhom. Biex timxi bħal nies orrif ifisser li timxi fil-liġi tal-Alla ħbib tiegħi. U li għana miex xi ħaġa li jirreferi għaliha biss l-Apostlu Pawlu. Din hija xi ħaġa li anke l-Apostlu Pietru jirreferi għaliha fl-itri tiegħu. Jekk intom porru pereżempju fl-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 15 vers 5 jaqra hekk ara. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax kif inhu miktub kun qaddis għax qaddis jien. Xi tfisser kunu isseparati fl-imġiba tagħkom? Kunu qaddisin fl-imġiba tagħkom, xi tfisser? Il-kelma qaddis tfisser kun isseparat. Mela dak li qed jgħid Pietru. Kunu separati fl-imġiba tagħkom, timxux bħalma jimxu n-nies tad-dinja, imma imxu kif qed jgħidilkom Alla. U Alla kif jimxi? Għallimna Pietru, Alla huwa qaddis, iżda bħalma qaddis hu dak li sejħilkom. X'jiġifieri Alla qaddis? Alla huwa maqtuħ huwa separat minn kulħadd. Illa għaliex għax ħoloq liġi għal kulħadd u hu jimxi magħha. U aħna kollha waqajna, aħna kollha ksirnija. Għalhekk Alla huwa isseparat għax il-liġi tiegħu żomma kollha. U Pietru qed jgħid nisma' hekk tidu tagħmlu intom ta' bħal Alla, tidu żommuha kollha l-liġi. Tidħobb l-Alla b'moħħok kollu b'qalbek kollha b'saħħtek kollha, problema biex tagħmilha dik. Problema biex tħobb il-proxmu tiegħek. Imma biex tħobb l-Alla tkun taf kif. U kif tħobb l-Alla qegħdin fl-istruzzjonijiet tat-Torah. Jekk inti m'intix taħt it-Torah m'inti qatt ħadd tasal biex tkun taf kif tħobb l-Alla. U waqqas ħadd tkun taf kif tħobb il-proxmu tiegħek. Jiena naf kredenti tismagħhom jitkellmu jġibulek qalblek ġulġlina jdewbuk bil-kelma tal-Alla. Il-mument li jsibu ostaklu f'nofs ta' triq waqt li għaddejjin pereżempju b'xi rota u tgħaddilhom xi karozza, tismagħhom jaffenduhom. Daw l-affarijiet iridu nbidlu f'ħajjitna ħbib tiegħi. Hawnhekk fejn iridu nibdu nimxu taħt il-liġi. Ejja ħankomplu naraw x'qed jgħid Pietru. Għax anke Pietru hawnhekk juża kelma interessanti ħafna. L-ewwel Pietru, it-tieni kapitlu, vers 12. Ġibu rwieħkom sewwa qalb il-pagani biex jekk huma jgħidu fuqkom bħalli kieku kontu nies ħżiena, jaraw sewwa l-emil tajjeb tagħkom u jsebħu l-Alla meta jasal il-jum iż-żjara tiegħu. Jerġa' jgħid Pietru wara il-pagani. Ġibu ruħkom sewwa qalb il-pagani meta qed tgħixu ma' n-nies tad-dinja, ovvja rridu ngħixu man nies tad-dinja x'fid-dinja qegħdin. Imma taqax fin-nisbiet tagħhom. X'in jgħidulek imxi ħa niċċelebraw il-Christmas. Għajdilhom le, jien ma nżommx dik il-festa. Xin jgħidulek imxi ħammur nixxu l-figolli, tgħix kemm huma tajbin. Għax l-Easter. Għajdilhom li inti ma tiċċelebrax l-Easter. Fl-aħħar mill-aħħar biex tikol torta tal-intrita b'naqaġelu fuqha m'għandekx għalfejn tistenna festa tasal, tista' tagħmel s-sena kollha, mhux veru? Ma dar qed jgħidilna l-Apostlu Pietru. Meta tkun tattendi xi komunità u jgħidulek nhar il-ġimgħa ħammorru niklu ikla ikla li Alla qed jgħidilna mhux laħam. Għajdilhom lej m'iniex ġej. Jiddiem hekk għamilt. Ħafna drabi kont inkun mistieden biex nattendi dan l-ikliet. U dejjem għat le. Għax Alla ma jridniex niklu dak il-laħam. Meta tkun qalb il-pagani, ġib ruħek sew. Taġixxix bħalma jeġixxu l-pagani. Baqa li ħarġix skritturi ħalli nidħol l-jom ħalli nagħlqu l-programm. L-istess it-tieni ittra ta' Pietru kapitlu 3
vers 11. La darba hekk kollox għandu jintem, araw daqsxejn kif għandkom iġġibu ruħkom kemm għandha tkun qaddisa u tajba ħajjitkom waqt li tistennew b'ħerqa kbira l-miġja tal-jum ta' Alla. Mela qed naraw Pietru qed nisma' imxu mixja qaddisa u tajba. Qaddis ma jfissirx kollok raġġiera f'xarek ta'. Qaddis ma jfissirx li hemm xi statwa joqogħdu jadorawk. Il-kelma qaddis tfisser maqtuħ, is-separat. Għalawx qed jiġri madwarna ħbib tiegħek ħafna qed jagħmlu bil-maqlub ta' dak li qed jgħid Pawlu u Pietru. Pietru qed jgħidulna kunu qaddisa fil-mixja tagħkom. Ħafna qed jgħidu le, jiena kredenti ma minn di triq irrid ngħaddi. U qed ngħixu f'dak li qed ngħixu qed ngħaddu minn dak li qed ngħaddu. Nerġa' ngħid il-kelma qaddis ma jfissirx li ħajamlulek xi raġġiera jew xi statwa joqgħdu jiġru bik fit-toroq. Ħaledilkom xi ħaġa, u naf l-aħħar kien hawn min jieħu xokk. Imma l-verità hija di, it-toothbrush li inti tuża hija qaddisa. It-toothbrush li inti tuża ma nistax nużaħħa jien, hija separata, hija maqtuha għalik. Hija separata biex tuża inti biss dik li tfisser il-kelma qaddis. Biex tkun is-separat tittimxi fil-kelma tal-Alla ħbib tiegħi. Mhux mal-kelma tad-dinja, mhux mal-kelma li nisimgħu fil-laqat taż-żeblieħa. Li timxi wara l-kelma tal-Alla ifisser li qed timxi u tkun qaddis. Qed tagħmel mixja qaddisa, qed timxi l-mixja s-separata. Dana fil-fatt anke naraw fil-ktib ta' Esodu, fil-ktib ta' Esodu kapitlu 19 vers 6 fejn Alla jirreferi għal poplu tiegħu bħala poplu qaddis. Fil-fatt jaqrek ara Esodu 19 vers 6 intom tkunu għalija saltna ta' assisin u ġens qaddis. Qaddis jiġifieri separat, jiġifieri aħna poplu separat. Is-separat għal xiex? Is-separat biex nagħmlu biċċa xogħol, ta' mhux għal xejn, mhux biex noqogħdu bil-qiegħda naraw it-television u niklu t-toast. Aħna maqtugħin is-separati biex nagħmlu biċċa xogħol. U x'inhi dik il-biċċa xogħol irridu nagħmlu? Li nagħmlu l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija t-Torah, dik irridu nagħmlu, dak huwa xogħol Iżrael, għalhekk Iżrael kien qaddis, għalhekk Alla separah u qazzu, għalhekk taħ il-liġi. Lil-Mosè Alla taħ il-liġi għallu ħad jaddija lill-poplu biex il-poplu jaddija lid-dinja. U l-lum ma l-istess kredenti li jgħidu li huma parti minn Iżrael illi qed jgħidu smaħna maħniex daħ dik il-liġi. Dan huma studji profondi, studji twal li nixtiequ nagħmlulkom. Għaliex mhux xi ħaġa li tfiem f'żewġ tifrus. Imma Iżrael huwa maqtuħ is-separat biex id-dinja timxi warajh. Iżrael huwa dak il-poplu is-separat, il-poplu maqtuħ, il-poplu li Alla għażel biex jgħallem il-liġi tiegħu lid-dinja. U d-dinja ma tridx saf balla. Ma bħalma qed taraw ħbib tiegħi. Hija mixja. U hija mixja mhux diffiċli, imma ħafna jagħmlu għalhekk diffiċli meta jibdew jitimgħu talim differenti talim fals talim qarrieq. U allura tispiċċa inti ma tafx minn ħatemmer tispiċċa mitluf bħal dik in-naġa li darba tkellimna fuqha. Imma l-mument li inti ssib il-verità bħal dik il-mara li tkellimna fuqha sabet il-munita tgħid kemm ferħet. Għaliex għax issa sabet il-munita li kienet mitlufa, issa sabet il-kmandament li ma kienx qed iżomm li kien qed iżommha milli jkollha relazzjoni sħiħa mal-Alla. Issa sabitu dak il-kmandament, issa tista' tgħid li hija l-arusa fidila ta' Kristu ta' Jexua l-Messija. U x'jiġri? Jiġri l-istess bħal liben il-ħali, il-mulej joħroġ jilqak, jistennik ġej lura għandu. Jaħfillek li ma kontx qed iżomm is-sib qaddis, jaħfillek li kont qed tiċċelebra festi pagani u mhux il-festi tiegħu, jaħfillek kemm inti webbist rasek u kilt dak kollu li inti rid tikol biex tissodisfa lil żaqek. Jaħfillek, jaħdok lura għandu. U kif għalinna Jexua permezz tal-Ispirtu Santu mbagħad imexxik fil-verità. U l-verità mhix eħlif il-kelma tal-Alla, it-Torah, il-liġi tiegħu, l-istruzzjonijiet tiegħu, il-kmandamenti tiegħu.
ħanifqu minn din is-sensiela għattilkom ħafna għandkom x'tomodu għandkom x'tistudjaw. Bħal dejjem inħeġġiġkom isimgħuhom, araw l-iskritturi, fitxu kunu berejani. Kunu berejani, araw veru dak li hemm miktub li qed ngħid jiena. Ħalli ma tiġux imqarqa. Fitxu fil-kelma talla. Anki l-Pawlu l-ikbar teologu li għandha l-Knisja. Pawlu l-Apostlu li Alla għamel sabiex iwassal il-kelma tiegħu. Pawlu kien maqtuħ, Pawlu kien imqaddes, Pawlu kien isseparat sabiex iwassal il-kelma talla lil-ġnus. Imma l-Berejani xorta ma qadux fuqu, xorta fetħu l-kelma talla biex jaraw ekku ġveru li qed jgħid Pawlu u hekk tittamel int. Ħabib tiegħi, hekk tittamel int, ħabiba tiegħi. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programm ieħor, bħalma dejjem ngħidilkom jekk intom tidu tingħaqdu magħna hemm il-kredenzjali li jitilgħu fl-aħħar tal-programm, kelmuni, ċempluli, ikkuntattjawni b'email, messenger, WhatsApp. Il-bib tagħna huwa miftuħ għal dawk li jridu verament jimxu fil-verità ta' Alla l-Missier. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi sem sħabi ta' Malta Messjanika, insellmilkom.